Nilqakom għal podcast Evangeliku Imbierek min jisma'. Fej flimkien mal-mistiedna tiegħi ser niddiskutu il-ħajja Kristjana hi ħajja ta' konverżjoni. Flimkien miegħi llum bħala mistiedna għandi lil Joseph Farrugia u lil Joseph Balzan. U nibda biex nistaqsejkom fil-qosor. Xi tfisser konverżjoni? Fimni essenzjalment konverżjoni qegħdin nifhmu bidla. Sewwa tidwir. Għandna ngħidu bidla fid-direzzjoni. Bidla fil-mod li naħsbu, fil-mod li nitkellmu, u fil-mod li nġibu ruħna. Kieku konna nasru l-kelma u nagħtu tifsira, naħseb l-iktar tifsira adatta hija l-konverżjoni hija bidla konkreta, bidla konxja fil-persuna. U konverżjoni u riġenerazzjoni l-istess ħaġa? Meta nsemmu riġenerazzjoni tinfissu għatwel ġdid, sewwa. Dak li Ġesu meta kien qiegħed diskursata ma' Nikodemu għallu li jeħtieġ titweled minn ġdid għax min ma jitweled minn ġdid ma jistax jara is-salt natalla, ġifier b'riġenerazzjoni hekk qed infissru twelid ġdid. Issa kultant tisma' nies li jitkellmu fuq il-konverżjoni ma jkunu qed jirreferu għar-riġenerazzjoni għaliex mhumiex l-istess ħaġa. Sewwa aħna f'dak li ngħidulu l-Ordo Salutis, jiġifieri fil-pjan ta' salvazzjoni, huma żewġ affarijiet distinti. Sewwa waħda mhix l-istess ħaġa bħall-oħra. Biex isir konverżjoni irid ikun hemm riġenerazzjoni. Sewwa ġifieri bażikament il-bniedem li l-Iskrittura tiddeskrivi bħala mejt fid-dnub irid jingħata l-ħajja. Appena jingħata l-ħajja jista' mbagħad ikun konvertit u jibda jkun konvertit billi jemmen u jindem id-dnubiet. Ġifieri issa ġieli dawn l-affarijiet isiru flimkien u allura diffiċli niddistinguhom, però mhumiex l-istess ħaġa u għandhom differenzi wkoll. Ġifieri fir-riġenerazzjoni huwa Alla sovran li jaħdem. Il-bniedem huwa passiv, mentri mhux fil-konverżjoni. Fil-konverżjoni il-bniedem irid jikkopera wkoll ma' Alla. Ġifieri hemm differenzi wkoll bejnietom. Imma ġieli nitkellmu dwar konverżjoni kont qed nirreferu għar-riġenerazzjoni. Ġifieri fir-riġenerazzjoni m'hemmx sforz ta' bniedem, m'hemm xejn il-bniedem irid jagħmel, mentri le fil-konverżjoni l-impenn tiegħu huwa mitlub. Sewwa. U il-konverżjonijiet dawk ġenwini imma kollha l-istess? Iva u le. Iva huma l-istess fis-sens li huma kif ngħidu dejjem trinitarjani. Jiġri konverżjoni ġenwina irid ikollha dan l-aspett ta' Trinità, ta' Alla l-Missier involut, tal-Iben, Ġesu, tal-Ispiritu Santu. Għax inkella ma tkunx konverżjoni biblika. Jiġifieri importanti li ngħidu wara. Dejjem għandha dan l-aspett trinitarjan. Ukoll ikun l-istess għaliex il-konverżjoni ġenwina dejjem marbuta mal-Evanġelu. Ġifieri mal-Evanġelu tal-Grazzja. U mhux ma' affarijiet oħrajn. Ġifieri importanti li bniedem ikkonverta jrid ikun hemm il-mezz li Alla juża u l-mezz primarju huwa x-xandir tal-Evanġelu. U t-tannieq u l-aċċettazzjoni ta' dak l-Evanġelu. Ġifieri f'dan is-sens nistgħu ngħidu li huma l-istess. Però mbagħad mhumiex l-istess filli Alla jittratta mal-bnedmi fil-konverżjoni b'modi differenti. Il-bniedem iwasslu pereżempju u jgħaddih minn triq u l-bniedem ieħor ma jgħaddix mill-istess triq għax Alla jiddilja magħna fejn kunu. Ġifieri f'dan l-aspett mhumiex l-istess. U rridu noqogħdu attenti għax kultant intaqa' ma' nies illi jaraw kif ikkonvertew huma, jaraw il-mezzi kif Alla konvertihom. U jippretendu jistennew li ħadd ieħor kollu ħajgħaddi mill-istess affarijiet li għaddew huma. Mentri mhux neċessarjament, għax kif għadna Alla f'dan il-mod jiddilja b'mod differenti. Juża dejjem l-istess mezzi, huma dejjem Alla Trinità, dejjem juża l-Vanġelu. Però kif wassalna kemm idum u kif nesperjenzaw il-konverżjoni ħafna drabi ma tkunx l-istess. U allura konverżjoni ġenwina, konverżjoni ġenwini huma l-istess u mhumiex. Ġifieri konverżjoni ġenwina kif qed tgħid inti. Mhux kollha jridu jkunu mmarkati hekk b'xi kriżi drammatika? Mela, ċertu konverżjonijiet hekk huma,
Sawa ġifieri titkellem man-nies u jirrakkuntawlek xi esperjenza traumatika jew drammatika. Però mhux hekk, jekk naqraw l-iskrittura mod speċjali fil-Patti Ġdid, naraw diversi konverżjonijiet, Cornelius, Saul, Lidja, dawn mhumiex l-istess, mhux kollha kellhom l-istess konverżjoni kienet drammatika, hawn min jikkonverti minn paganiżmu sfrenat. Ġifieri ħajja mimlija bid-dnub. Però min kien reliġjuż tal-prima klassi u jgħidlek isma' kont għadni qas bdejt. Mela allura konverżjonijiet f'dan l-istorja ta' Pawlu. Appuntu x'hekk, jiġifieri Fariżew skont il-liġi perfett, mhix l-istess bħal Ġentil, bħal Kornelju, ġifieri allura le xi konverżjonijiet iva huma mmarkati b'dan l-aspett drammatiku li tieqaf u tajt il-laħwa. Femt? Ma mhux kollha hekk, jiġifieri li qed ngħidu huwa li mhux konverżjoni ġenwina ma tkunx determinata minn jekk kienx hemm dan l-aspett drammatiku jew le, jekk kien hemm ġenwina, jekk ma kienx hemm mhix ġenwina, le. L-istess bħal kultant inqablu t-twelid ta' tarbija, għalkemm again nistgħu nitkellmu fuq ir-riġenerazzjoni, manka l-konverżjoni mhix l-istess, mhux kulħadd l-istess. Ġifieri noqogħdu attenti milli npoġġu ideal wieħed u nkejlu kollox b'dal-idejat. F'dan is-sens ġifieri li jrid ikun bil-fors drammatiku. Din żballi ħafna jagħmlu, li jgħidu l-konverżjonijiet dejjem hekk, dejjem kont drogat u m'għadniex, kont sakranazz u m'għadniex, kont adulter u m'għadniex daqshekk. Fimt? U ma jsemmux dawk il-konverżjonijiet differenza minn dak li jkun forsi mill-kultura tara fiha wkoll, ġifieri tagħmel differenza kbira. Tagħmel. U allura kif tinaraf konverżjoni ġenwina hekk minn waħda ta' parsi? Mela, kif għadna konverżjoni ġenwina huwa x-xogħol ta' Alla. Huwa primarjament huwa x-xogħol ta' Alla. Konverżjoni ta' parsi wis probabbli tkun ix-xogħol tal-bniedem, jew tal-individwu jew ta' xi ħadd ieħor. Qegħdin niftehmu ġifieri hawnhekk tispikka din meta jaħdem Alla fil-persuna jew meta sempliċement ikun il-bniedem. Ġifieri dik aspett wieħed. Imbagħad aspett ieħor li veru jispikka huwa illi konverżjoni ġenwina tibqa' sawa it-tul. Konverżjoni ta' parsi wara ftit jew wara ħafna tispiċċa. Fl-iskrittura eżatt, semmejt il-pedament, fl-iskrittura għandna dik il-parabola wkoll tal-żewġ tidjar, waħda mibnija fuq ir-ramel u l-oħra mibnija fuq il-blata. Żewġ tipi biex ngħidu hekk ta' konverżjonijiet. Waħda ġenwina u l-oħra ta' parsi. X'ħaj jiġri? Meta jiġi l-maltemp, waħda tibqa' soda titeżżeż imma tibqa' soda. L-oħra tiġġarraf. Ġifieri hawnhekk ukoll jekk inħarsu lejn konverżjonijiet ninnutaw li dawk ġenwini jibqgħu. Jgħaddu taf inti minn tluħ u nżul imma jibqgħu. Ħafna drabi dawk ta' parsi jibdew b'ċertu enerġija, però mbagħad jiddispjaċina ngħidu illi ma jkomplux. Ġifieri hemm aspetti oħrajn. Kultant ikunu provi wkoll għalina dawk li tluħu nżul li qed issemmi inti naħseb jiena. Ma jfissirx illi mhix konverżjoni ġenwina. Qegħdin niftehmu. Ukoll ħaġa li rridu nsemmu differenza importanti wkoll oħra hija li konverżjoni ġenwina u aħna għandna li hija bidla ħa tolqot kull parti tal-persuna. Konverżjoni ta' parsi tmiss biss xi parti, ġifieri. Meta kollok konverżjoni ġenwina għadna bidla sewwa. Mela l-bidla fejn ħassir, mhux biss pereżempju fil-ħass, fl-emozzjonijiet, dik tista' tkun konverżjoni ta' parsi, hemmhekk biss kif inħossni eċitata u dik tista' ma il-ferfur tal-bidu. Ikun hemm ukoll f'waħda, imma mhux dik biss, laqtet il-ħsieb. Qabel kont naħsibha mod fuq Alla, fuq id-dnub, issa inbdilt qed naħsibha mod ieħor. Qabel kont nidneb mod leġġier, issa le m'għadniex hekk. Qabel kont inħares u nitkellem mod bla doċċ, issa noqgħod attent għall-kliemi. Jiġifieri konverżjoni vera tinfiltra u tolqod il-persuna kollha għalkemm huwa proċess, però xorta din innutawha mhux biċċa biss. Biċċa biss
noqogħdu attenti. Per eżempju jgħidu il-konverżjoni ta' parsi forsi tista' tmislek qalbek u ma tmislekx il-but. Per eżempju, taf kif ġifieri tibqa' għandek idejat li mhux skont il-Bibja fejn jidħlu l-finanzi, fejn jidħol ix-xogħol. Ġifieri dik hija aspett importanti wkoll. Il-way of living ġifieri għalhekk nitwildu minn ġdid fil-fatt għalhekk huwa twelid minn ġdid issa tibdel il-mod ta' kif kont qed tgħix qabel. Kif ngħidu s-siġra tinaraf mill-frott tagħha u aħna għandna dik il-lista sabiħa fil-Bibja, il-frott tal-ispirtu jiena ngħid għalija nħobb inħares lej imħabba l-ħlewwa, s-sabar. Fiex qiegħed qishom bħala guideline biex nara jekk jiena vera għinix siġra kif suppost, nagħmel il-frott kif suppost. U bniedem mhux ikkonvertit, żgur li mhux se jħoss dawn is-sentimenti li qed tgħid inti. Eżatt. U kultant ukoll jien naraf bniedem li vera konverta ngħid jiena minn dawk tal-familja ta' ġewwa. Għax hemmhekk joħroġ il-vera karattru tagħna. Kultant nisu barra quddiem in-nies kultant għamilna dak l-effert ekstra, forsi ġewwa joħroġ il-vera aħna minn aħna. Punt eżatt tajjeb ħafna. Allura, xi tkun qed tagħmel jekk tikkonverti nies b'mod hekk superfiċjali? Ma tkunx qed l-ewwel nett kif dejjem ngħidu aħna ma rridu nikkonvertu l-ħadd. Għax diġà għamilniha din u dan huwa ħaġa rridu noqogħdu attenti. Huwa Alla li jrid jikkonverti mhux jien jew int jew xi predikatur. Hemmhekk rridu noqogħdu ħafna attenti għax again jekk nikkonvertu n-nies aħna dik mhix ħadd tkun konverżjoni vera u mhix ħatibqa' u daw rajnihom. Jien nista' nkoll il-sieni tant tajjeb li naqbad diskursa ta' ma' xi ħadd u nikkonvinċih minn għalija konvertejtu. Però differenza oħra wkoll hija li tkun konverżjoni superfiċjali. Konverżjoni vera fil-fond. U hemm isfel aħna ma nistgħux nidħlu. Allura noqogħdu attenti, ma nkunux qed nagħmlu ġid jekk nippruvaw nikkonvertu lin-nies aħna. Aħna strumenti. Ġifieri għandna nneħħu dik il-pressure għax xi kultant ċertu nies għandhom l-impressjoni li jridu jikkonvertu n-nies. Le, aħna naxxewqa li naraw in-nies jiġu konvertiti minn Alla. Ġifieri importanti li ma nagħmlux dawn il-pressures u sforzi żejda għax ikollna konvertiti ta' parsi. U daw il-konvertiti ta' parsi mhumiex ħajibqgħu sal-aħħar. Allura qed nagħmlu l-ħsara, maħniex qed ngħinuhom. Pjuttost qed nagħmluhom il-ħsara xi mbagħad nikkonvinċuhom li huma konvertiti. U qed ngħinuhom jemmnu gidba. U jkunu sinċiera, ħafna drabi jista' jkunu sinċiera. U jiddiżappuntaw ruhom il-qudiem għax ix-xogħol il-pedament ma jkunx sar minn Alla. Jiġifieri biex nifhemek xogħolna li niżeraw iż-żerriegħa. Appuntu, mhux hekk dak huwa x-xogħol, aħna niżeraw, aħna nxandru, aħna nipproklamaw, imbagħad nagħmlu dan b'fiduċja li Alla l-Ispirtu Santu jagħti l-ħajja ġdida kif għadna riġenerazzjoni u eżatt kif jagħti l-ħajja ġdida jwassal il-persuna biex tindem id-nubieta u temmen l-Evanġelu u tibda dak il-proċess nsejħulu wkoll il-konverżjoni. Dik il-fiduċja aħna rridu nżommu postna. Ir-rwol tagħna rid ikun ċar x'inhu r-rwol tagħna u x'inhu r-rwol ta' Alla biex ma nitfixklux. Ħalli x-xogħol isir sew kif għandu jkun. Għax il-bniedem jieħu proċess ukoll biex jara id-nub tiegħu il għaliex kultant inkunu qegħdin ngħixu f'sitwazzjoni f'ħajjitna li nkunu għaddejn minn il-lifestyle tagħna speċi jkun hemm xi ħaġa li hija ħażina, però għalina hija tajba, allura ma' żmien nibdew nindunaw meta qegħdin nikbru fil-fid, qegħdin nikbru li dak huwa żball ukoll, irridu nirranġaw. Il-ħajja tagħna hija proċess kif qed tgħid inti ġifieri li dejjem irridu nżidu ma li nafu biex ngħidlek biex inkunu il-messaġġ tiegħu li qed nipprova ngħid huwa li meta nkunu għadna kemm twillidna mill-ġdid, mhux se nkunu nafu kollox. Hemm proċess bħalma qed tgħid int. Sew, alright, hawnhekk qed issemmi punt tajjeb insemmu għaliex hawn idea żbaljata forsi mbagħad insemmu xi żbalji dwar konverżjoni, però di waħda minnhom. Il-ħafna nies jaħsbu l-konverżjoni sseħħ darba. Meta konvertejt. U mhumiex 100% skorrett tiegħu
Għax kif għadna, jkunu qed jirreferu għal dik il-bidla inizjali qawwija li tkun marbuta sfiq mar-riġenerazzjoni, ġifieri mhumiex qed jgħidu ħażin, qed jgħidu, però l-iżbal x'inhu? Illi konvertew ma bqgħux jikkonvertu. Mela seħħet dik il-bidla fid-direzzjoni fl-istatus tagħhom minn mejtin saru ħajjin, però mbagħad dik il-bidla ma komplitx. Ġifieri u hawnhekk irridu nqogħdu attenti għax il-konverżjoni mhix seħħ darba imma aħna msejħin bħala Kristjani ngħixu ħajja ta' konverżjoni. Dak li beda, il-bdil li beda irid ikompli. Jekk bdejt inbiddel mentalità tiegħi ferja, ħajt irid inqattaħħa nkompli nbiddel dik il-mentalità. Jekk bdejt billi biddilt u nqtajt minn xi dnub, irid inkompli nagħmilha. Mela allura konvertejt imma irrid ngħix ħajja ta' konverżjoni. Ġifi importanti milli wkoll nenfasizzaw dal-punt ġifieri. Fil-fatt, sar ġibdu l-mistoqsija. Ġiliet qajtu ma' nies illi jirrakkontaw lek xi esperjenza emozjonata ħafna ta' meta ltaqgħu ma' Ġesu, ta' meta konvertew. Imma li issa m'għadhomx jgħixu dik il-ħajja preżenti tagħhom. Ma tagħmel xejn onur li sidna Ġesu. Din hija niket kif qal Josef. Jiġifieri huwa dispjaċir li narawhom, irridu noqogħdu attenti. Sewa rridu noqogħdu attenti milli aħna impoġġu lilna nfusna bħala mħalfin. Sewa ġifieri ħanbdew minn hawn. Minn banda rridu noqogħdu attenti li ma tmurx inti nintaqa' ma' xi ħadd, forsi knisja u hekk għax jiżbalja u mill-ewwel tikkonkludi li dan mhux ikkonvertit. Ġifieri hemm mod kif titratta magħhom. Żgur, le, mela altru bniedem li naqas. Żela ma tistax taqbad tgħid mela allura mhux ikkonvertit, għax għadna li l-konverzjoni hija wkoll proċess. Però altru mbagħad persuna illi mhux l-eċċezzjoni issa qed ngħidu meta tħares lejn il-ħajja, aħna qed ngħidu issa b'mod ġenerali. B'mod ġenerali ma tarax dik il-bidla. Ma tarax dik il-bidla, b'mod wiesa kif għadna fl-aspetti kollha m'intix qed tara. Ma tistax tiklejmja għalik innifsek jew għal ħadd ieħor li inti konvertit jekk again il-frott tiegħek jekk inti qed tara l-arinġ ma tistax tgħid li insiġra tat-tin. Allura rridu noqogħdu attenti u kif niddiljaw magħhom jekk nintaqgħu ma' nisek li tkun ovvja, alright, jiġifieri li ma tistax tajda konvint li dan mhux ikkonvertit, kif għandek tiddilja persuna hekk b'sensittività ħafna. B'imħabba u b'sabar, ġifieri noqogħdu attenti mhux naqbdu ntajru l-irjus, ħataqbad tajlu isma' inti mhux ikkonvertit, però naħseb għandna nersqu lejn persuna, navviċinawh u f'mument adat, bi kliem adat, forsi nġeluh jaħseb aktar milli taf ngħidulu aħna impoġġulu mistoqsijiet, fimt? Misma, qed nara nota dil-ħaġa, taħseb li dina huwa sinjal ta' persuna konvertita, qed nara regolari, qed nara biex il-bniedem iġġalu jaħseb. U wkoll kif għadna tagħti il-materjal ħanajtek biex Alla juża l-kliem tiegħek u jikkonvinċi hu. Mhux tipprova tikkonvinċi inti u tiġġudika u tgħidlu isma' mhix ikkonvertit, però għandna niddiljaw ma' nisek u għaliex qegħdin f'gidbet jgħixu gidba. Meta jikklejmjaw li konvertit imbagħad il-familja titkellem ma' martu n-nies fuq ix-xogħol qas biss jarfuh li huwa Kristjan minn sħabu niftehmu ġifieri le f'dak il-każ inkunu qed nagħmlu qatt ta' mħabba ta' ħniena li kun approachjaw u ntuh materjal nitkellmu miegħu biex Alla jiftaħlu għajnejh. Kull min jgħaddi minn esperjenza ġdida jkollu dak isu l-effett ta' honeymoon, bħal jekk xi ħadd qatt ma sifer u sifer. Kun, entużjastiku ħafna, imma l-istess fil-fidi, jekk eżem xi ħadd qatt ma kien imur knisja u ma jmur knisja u waħda ltaqa' ma' komunità, għandek dak il-frott ta' entużjażmu tal-bidu. Mola s-sema. Imma dak irridu naħdmu fuq, għax dak bħal kollox l-entużjażmu jerġa' jibda jibret. Allura hemmhekk jidħol li aħna rridu nissapportjaw bħala knisja u Alla jkompli jagħmel ix-xogħol fih. Eżatt. Allura x'imsu jispikka u jimmeraviljana f'konverżjoni hekk ġenwina? Konverżjoni missa timmeraviljana
bħal riġenerazzjoni, aħna ngħidu riġenerazzjoni huwa l-ikbar miraklu. Għal dak kien jirreferi Ġesu ħwejjeġ akbar, l-ikbar miraklu nxandru l-Evanġelu Alla minn mejjed spiritualment itih il-ħajja. Imissa ngħidu wow, ġifieri konverżjoni missa timmeraviljana, però ma jmissux jimmeraviljana il-ħafna dettalji u l-esperjenzi fihom infushom tal-bniedem, x'għamel il-bniedem. Again, ankaw min jagħti ngħidu aħna jagħti testimonjanza u jitkellem fuq il-konverżjoni tiegħu tinduna li l-enfasi tiegħu ħafna drabi fuq daw ix-xogħol tal-bniedem. Li jmissu meraviljana aktar minn hekk, ma jfissirx li ma napprezzawx dal-affarijiet, però mhux dawk li iwaqqafna. Li waqqafna l-ewwel ħaġa huwa s-sovranità tAlla fil-li għażel lili fil-ħares lejja u għoġbu itini l-ħajja u koll itini id-doni tal-fidi u tal-indima biex nikkonverti u biex nibqa u nkompli nikkonverti. Murifima, il-għala jien u mux ħattijħor. Ġifiri s-sovranità tAlla fl-għażla tal-min konvertit u min konverta u tikkonverti hija xi ħaġa meraviljana. U koll il-grazzju marbuta magħha. Xi grazzja idin. Għax il-konverżjoni hija grazzja li Alla jagħtina. Fimt? U koll il-qawwa tiegħu. Aħna bla saħħa. Min jista' jbiddel it-trobbija tagħna l-mentalità li mrobbin fiha, ċertu patterns ta' dnub, vizzi, min jista' jibdilhom, int ħad ibdilhom. Nagħmlu l-isforz għadna fil-konverżjoni kollha ma trid tkun il-qawwa tAlla. U dawn iridu jkunu dawk l-elementi li wafquna u ngħidu wow, meta nitkellmu fuq konverżjoni. L-affarijiet l-oħrajn huma sekondarji, ma rridux naqalbuhom ta' taħt fuq u ntuhom il-prijorità, għaliex mhumiex il-prijorità dak li nagħmlu aħna, dak li jagħmel il-bniedem. Hemm xi żbalji komuni li n-nies jagħmlu rigward il-konverżjonijiet. Eżatt, semmejna waħda minnhom illi jaħsbu li konverżjoni hija darba. Dik ġie semmejni. Aħna rridu ngħixu ħajja ta' konverżjoni importanti. Ġifieri dak żball li semmejna. Żball ieħor li semmejna u daw komuni. Huwa li jassumi bniedem li huwa konvertit meta mhux ikkonvertit. Aħna għandna ħabta nqarqu bina nfusna, tiskanta. Fimt? U tintaqa' ma' nies illi hu konvint 100% li huwa Kristjan li huwa konvertit, saqsi l daw kollha li jafuh u jkunu sinċira jgħidulek ma naħsibx ta'. Jiġifieri dan huwa żball. Żball li nistgħu nkunu qed inqarqu bina nfusna li aħna konvertiti meta fil-fatt dawk li jafuna jgħidu li mhix ikkonvertiti. U l-iżball ieħor huwa marbut forsi ma' l-ewwel ħaġa li semmejna li bniedem jgħid jiena konvertita għax darba ħadd deċiżjoni u tajt ħajti lil mulej. Kont qiegħed flaqa kif semma Josef, il-mużika, dawl, il-predikatur għanqalni ejja quddiem għati ħajtek għajdi l-mulej mort attiva daqshekk issa konvertit. Immadna konverżjoni hija iktar minn hekk. Jiġri dawn huma żbalji komuni irridu noqogħdu attenti li ewwel netta lilna nfusna. Għax aħna importanti li nifqu u nevalwaw. Taf kif għax faċli kulħadd Ġesu kemm il-darba wissina biex ma nqarqux ma nkunux imqarqa minn ħadd ieħor għax anke ħadd ieħor da żball li nagħmlu wkoll li mmorru fuq nies intuhom l-affermazzjoni tagħna li huma konvertiti. Noqogħdu attenti u ma jkunux. Jiġifieri hemmhekk jistgħu qarqu bina għax forsi jaraw ċertu entużjażmu u nistgħu nqarqu bina nfusna. Jiġifieri naħseb jiena dawn għalkemm ikun hemm żballi oħrajn, dawn huma l-iktar żballi komuni nintaqgħu magħhom fejn tidħol din il-ħajja u l-esperjenza tal-konverżjoni. Jiġifieri bażikament dawn. Jekk nieħdu l-eżempju ta' żwieġ, għandek il-ġurnata tat-tieġ fejn għandek isu il-qofol tagħha, imma mbagħad kollha nafu li trid mantnieħu, trid tuħsibu għax ħafna żwiġijiet inkella ħajspiċċaw fi mhux dik il-ġurnata biss, imma kif qed jgħid Joseph, trid tibqa' tuħsiba l-ħaġa, kull ħaġa li jkollok f'ħajtek. Naturally hija lifestyle. U dan huwa tajjeb ukoll punt u eżempju ħafna tajjeb għax orrajt jien miżżewweġ, forsi kolli ċurkett ukoll li miżżewweġ,
imma n-nies ta' fuq ix-xogħol. Taf in-nisa ta' fuq ix-xogħol. Dak iġib ruħ isu mhux miżewweġ, mhux hekk? Jew jien miżewweġ ta' imma mbagħad il-lifestyle tiegħi, jiġifieri eżatt. Eżatt il-konverżjoni l-ħajja tagħna huwa noqogħdu attenti minn dan l-iżball, li dak li ngħidu li aħna bil-kliem irridu nkunu wkoll qed ngħixuh bil-fatti. Għax bil-kliem biss mhux biżżejjed. Mela ġifieri, x'nifhmu eżatt li ħajjitna trid tkun waħda ta' konverżjoni. Kif għadna fil-bidu, ħajjitna trid tkun ħajja ta' bidla. Jiġifieri, mhux bidla darba, alright, il-bidla li darba bdiet trid titkompla. Bażikament hekk irridu ngħidu, fimt, jien kelli bidla bil-ħsieb, fl-attitudni, fl-inġiba, fil-kliem, fix-xewqat tiegħi, fil-prijoritajiet tiegħi, dik trid titkompla. Naqsek ħajja ta' konverżjoni hija ħajja ta' tibdil, ta' bidla. Bażikament dik li rridu nagħmlu. U titwessa l-bidla u tinżel iktar fil-font u taffettwa aktar kmamar ħanajtek tad-dar tagħna, mhux kamra waħda biss. Dejjem iktar, dejjem iktar. Għalhekk dejjem isu għalhekk mixja speċi għalhekk għandna. U hija ħajja proċess. Tixtuq iżidu xi ħaġa ma li qed ngħidu? Biex nikkonkludu, jiġifieri, hija s-sejħa talla hija sejħa l-konverżjoni. Sewa ġifieri importanti li Alla isejħinna l-konverżjoni ġenwina, jagħtina l-għajnuna biex nikkonvertu u ma jixtieqx illi nkunu konvertiti ta' parsi. Sewa bil-biċċiet. Meta Alla jitlobna qalbna jgħidilna għatuni qalbkom, lubkom kollha kemm hi, mhux biċċa minn qalbna. Jiġifieri naħseb meta naħsbu f'konverżjoni nħarsu li jabda l-mod illi rridu naraw kemm darba fil-passat u kemm illum u kemm mal-futur illi l-ħajja tagħna tkompli tinbidel. Nagħmlu l-isforz, iwa, irridu nagħmlu sforz u nikkoperaw mal-Alla, però niddependu fuq il-qawwa tiegħu. Jiġifieri importanti illi naħdmu u niddependu fuq il-qawwa tal-Alla. U bil-mod il-mod inkunu xhieda wara kollox il-konverżjoni tagħna mhix għalina biss imma wkoll għal dawk li ntaqgħu magħhom. Il-ħajja tagħna żgur li ħataddina minn ħafna sitwazzjonijiet fejn jħossuna fil-qiegħ, problemi, diffikultajiet, sfidi. Importanti li f'dawn il-momenti ma nitkissrux. Hija normali li kun naħseb kull Kristjan jħossu mument fejn miss il-qiegħ, nemmen li Alla ħajkompli ħerġa' jgħinna kemm permezz tal-aħwa fil-komunità biex noħorġu minnu dak il-moment u nerġgħu nibqgħu naqbdu t-triq biex nibqgħu hemm sal-aħħar. Eżatt. Nirringrazzjakom li segwejtu dan il-podcast, imberek min jisma', nispera li kien ta' interess, jalla jkunilkom tajnuna fil-ħajja tagħkom. Insellmakom.